Ekku. Ibqgħu magħna wkoll għax minn ieħor se inħabbru r-rebbieħa tax-xahar ta' Diċembru tal-kompetizzjonijiet fuq Facebook, jiġifieri bqgħu magħna għax ukoll se ngħidu minn huma r-rebbieħa kemm tal-kompetizzjonijiet fuq Facebook anke wkoll tal-kupun tal-gwida, jiġifieri tarawma dejjem minn hawnhekk minn hawn u ftit ieħor ibqgħu magħna tkunu tafu ukoll minn huma r-rebbieħa. Sa tant ħanilqa' kantant ieħor li għamilha għall-finali tal-Monti Eurovision flimkien ma' wieħed mill-akbar bib tiegħu, Sinjuri għandu merba lil Lawrence Gray u mija għandna l-Monolito Galia. Nagħtuhom merba! Hello Manolito! Kif aħna? Alright. Grazzi! Hello Ryan! Kif inti? Alright. Alright. Tajab ħafna, grazzi. Mela. Eżatt din, ara. It-treri. Ġibt int. Balla fer. Depp. Felicità u balla depp. Depp bling bling. Depp or il-ċens u inti l-mirra. Et narak differenti. Aktar matur. Matur ma nafx, dik ma sax ngħid, qed narak iktar inqast ħanajtek. Għax mhux qed tittini nieklu għal nonqos. Vera Maronja. Ma sajjarlix. Le sajjer miskina, sajjer. Qed noqgħod attent ġifieri biddilt il-lifestyle tiegħi. Ħabba l-festival? No. Kun daqsxejn aktar ngħix fil-healthy life u għax kif taf inti jiena xogħli primarjament barra li naħdem part-time fil-fashion tal-irġiel, naħdem bħala entertainment business. Nagħmel entertainment f'hotels u l-emmula u ndur ġew Malta u barra ċetra ċetra. Nispiċċa tard, jkolli ħafna ġuħ u xi ssib filgħaxijiet. Fimt dak il-junk food jew inkella tmur id-dar u żżar ma friċċ u għad no more. Ovvjament it-televiżjon. Elektrixin ukoll. Ah, mhux hekk hija. L-żżar ma friċċ. Hekk le, qed irid inbiddel il-lifestyle tiegħi u rnexxieli. Tajjeb, keep it up, għalli xina d-dejt minna u koll dik il-fazi li tajjeb eħe, li niklu tajjeb importanti. Importanti ħafna. Tħossok tajjeb, tħossok healthy. U issa wara l-festi su kulħadd jibda jagħmel għadi, eh? Ah, mhux hekk. Iktar u iktar wara dak li kien inti Monolito. Kulħadd sew il-familja. Sellilna ħafna ta' għal kulħadd, però minnhom familja mużiċisti, kantanti. Edha ġo fikom hekk, jiena tassemm il-familja Galia, mill-ewwel tiftakar, fit-talent kbir li għandkom. Nipruvaw namlu mill-aħjar li nistgħu. Ekku, hija xi ħaġa. Però dal-miliet kif kien? Kif kontu? Le, dal-miliet kien quite busy minnaħa tal-familja tiegħi, jiena relax għax speċi filgħaxijiet qatt mal-familja. Għattajtu sabiħ. Tgawdu naqal xulxin. Mela, ħanitkellmu magħkom ukoll u għandna xi filmati anke sorpriża kemm għall-Lawrence li proprjat magħna llum. U ħanitkellmu anke xi ħaġa bulura għall-Festival tal-Monti Eurovision, però dan kollu minn ftit ieħor sa tant infakkarkom fil-kompetizzjoni bata. Itlu issa fil-paġna sibtek fuq Facebook u għażlu żarbun li libesin illum. Alright, għamlu like dejjem u għażlu żarbun li libesin illum xi ħadd minnkom jista' jerbaħ 25 euro voucher xi fuq minn bata. Infakkarkom li rebbieħa dar jitħabru kull ġimgħa mbagħad għandi kompetizzjoni oħra dik tal-Lordis Opticians. Itlu sibu l-logo fil-paġna. Nasibtek fuq Facebook għamlu like u għajdu li xkuluru innuċċali li libes jien illum. U xaħat minnkom jisserba u koll 25 euro voucher xjon fuq minna tlaġu sabtixin. Sifakarkom li daw il-kompetizjoni tista ta' xar ta' għannar senħabru għom fl-ewel sibt ta' frar. Lek il-kompetu daw il-rigali u ma kolla li kom ma t-iswa xej kol ma t-tamu nisħol fil-Facebook ta'na ta' minna like, share u kommenta. Minna ufti tiħol u koll senħabru rebbiħa ta' xar ta' Diċembru. Lek importanti tibqaw maħna u ħanara u koll anki l-vjaċ ta' Lawrence Gray. Tul il-Molta Song, il-Molta Eurovision li huwa vjaġġ twil u koll u ħanraw l-esperjenzi tiegħu f'dan il-festival. Ħankunu għakom minn hawn u ftit sekondi oħra b'għaw magħna. A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere. Mela, kwaħed itkellmu ma' Lawrence qabel ma' reklami, ġabek din is-sena għall-Molta Eurovision. Naf li tħobbu ħafna l-festival ma x'kienet il-punto li jerġa' jitħallt. Ovvjament jiena meta ma nkunx fih il-festival nimmissjaħ, nimmissjaħ għax ovvjament jogħġobni u nħobbu u hija tista' tgħid li hija l-unika pjattaforma kbira sfortunatament li għandna hawn Malta biex it-talent u l-artist Malti. L-artisti Maltin jidru barra u għal-ikbar show televiżiv lokali u anke barra ta' dak iż-żmien ta' żmien tiegħu li jissa jaħ Eurovision Song Contest. Kiber ħafna l-lum il-ġurnata. U jinnajt li kullħat jaraħ, bċi moti għor kullħat jaraħ. No. Xaw minn jajt l-ek isma, forsi. Le, jaraħ, jaraħ, najt l-ek jina jaraħ. Eħe, u għax nħob il-pajis, ju. Għax jina nemmen li nistan għamil differenza. Allura ma naqtax qalbi u nibqa' nidħol fih biex forsi xi darba ikolli
nejt li rappresentajt il-pajizi Malta li tant inħobbu. Kif semmejna mvjaġġ, l-ewwel darba tiftakar, l-ewwel darba li ħadsem? Żgur, fl-89. Fl-89? Fli. 98. Nestenna, fl- Eħe, għandek raġun, fil-98. Ok, għawnek il-produzzjoni tagħna korreġitu tajjeb. Raġun, fil-98. Fil-98 kelli song jisima Newborn Heart. Newborn Heart. Għawnek għanna l-encyclopedia ħne fuq fej jidħol l-Eurovision. Tajjeb, tajjeb. Kif tara li evolva u koll, inti ġinti konti niftakar forsi kienet ġovni ħafna, fej kien jagħmlu flimkien. Eħe? Is-sound. Fil-98 kont ħadimtu l-ewwel darba fuq is-sound, bażikament. Fil-94 kont erbaħt il-kanzunetta Maltija wkoll fuq forsi. Għax qabel kienet tkun flimkien. Kienet fil-94 għamluh l-unika festival. Kien għandek hawn il-ġimgħa ta' Malta. Kien l-istess, kien l-istess ġranet, imma il-Malti kien festival tal-kanzunetta Maltija u tal-Eurovision kien għall-Ewropa. Għall-Ewropa, eżatt. Aħna konna ħadna tal-Malti u Mojra u Chris ħadu. Sabiħa, dik ta' ġovni, mordella, feħe wahda, u forsi u koll. Eżat, kienet bil-Malti. Wahda mill-kanzunetta sbieħ bil-Malti. Pero ek, kollok terġa' tuħu sejm f'dal-festival, tikkonsidra? Jew? Ma naħsibx, ma naħsibx. Għamiltu kemm meta kont inkanta u kemm tetnikament, speċi llum il-ġurnata nagħmel affarijiet oħra. Dik tgħinek li kont kanta u tipproduċi l-mużika stess? Ija, tgħinek ħafna meta kont naħdem fis-sound ovvjament. Inkun naf kantant ċirit fuq l-stage, monitoring, etc. U minn banda l-oħra, mużikalment u tkun qed tipproduċi u hekk anke kollok kantant, tuning, tejnu bl-interpretazzjoni and what have you, ġifieri. Isma' intom tkunu flimkien kemm il-darba u naf li Lorenz idaħek ukoll, jivvinta diversi Praspar. Importanti jo. U b'mod apart il-Praspar li jagħmel waħda wkoll li qalilna Modolito illi jaqbdu miegħek ħafna. Forsi minħabba tul imma tidi ma dejjekx. Għax kont idhom tilha fil-basketball. Imma vera di. Mela. Mela. Jiena dejjem kont. Senti, akbar minn sħabi l-iskola. Sħabu l-għalito. Allura, kont l twal wieħed u għamin. Għaxu jgħidilom, illi fil-basketball kelli twal wieħed. Ma l-għalito xtajdlu. Mela, sħabu kienu. Le, isma, għajja najdu li ma kontx li twal wieħed. Ma kont wieħed mitwal. Mitwal. Ok. Plus li road runner, nġri ma taranix un bad. Mi. Ġifiri, għandu raġunu. U kont tilab il-basketball? Zgur, tilab il-basketball, l-iskola, ftit ta' ġifiri, mux iċċera. Imma il-karriera tiegħi kienet iktar mxaq il-balejn il-futbol, missieri kien futboler famuż fi żmienu. Kienab mal-Hibs, mal-Furjana, mal-Isla, eċetera, eċetera, u jiena dejjem rrid nimxi fuq il-passi tiegħu. I mean, inqala affarijiet ta' health dak iż-żmien, sa' ma tinsemmex kulħadd jaf u ovvjament kelli naqbad tri oħra dak iż-żmien u daħlet il-mużika f'qalbi minn dejjem kienet qiegħda hemm għax kieku m'għandix dan it-talent, talent titwieled bih ma tistax taqbad u jtiegħulek xi ħadd. Nirringrazzja l-Alla kull darba li nuża. Kont isfen ukoll. Bdejt bisfin, jien għamilt 13 years nisfen, ġifieri għamilt l-eżamijiet kollha u sa naqgħad kollox flimkien għax ovvjament anke nħobb il-musical theater fejn għandek ir-rexxtar, għandek is-sfin u għandek il-kant. Ġifieri artist komplu, ċintrit iktar magħhom. Mamma mia. Pero dejjem ngħid, lek jiena fil-musicals nimmaġinak ħafna ħafna ħafna. Però esmani, kieku konti twal. Ma naħsibx li konti nkun Lorenz Gray żgur. Però nassigurak xi ħaġa. Forsi jo rajt ma tantx nidher imma ninstema ġifieri. M'għandix dubju. Ninstema żgur. Maronja, tkanta wkoll. Dik tider u tinsema. Isma, jekk ma jkollix l-or sun sem il-Maronja, għajt li ħaċċempilli wara l-programm. Ma bekk qed nagħmel it-tatt ukoll tal-familja ħelwa. Għad ma jekk ħsibtuha li tagħmlu duwett tal-festival. Għan ngħidlek, I mean, ejja ngħidu mhux għall-festival li nagħmlu duwett ħsibnija kemm il-darba. Waħed mid-duet sa minni hawnhekk fil-fatt kienet pregnant Maronja bit-tifel dak iż-żmien. Il-problema hi li l-vuċijiet mhux li jimmeċċjaw 100%, jiena rrid noqgħod attent
كيف نوزات تكنيكا تال-vuċi tijaj ma l-vuċi ta' Maroni, għax ovvjament nattija mbagħad qed tifhem. Għax l-istili ta' kordi vokali Manolito jifhem x'qed nipprova ngħid huma ħafna differenti. Mhux ma' kulħadd nista' nagħmel duet, jien il-vuċi tijaj hija vuċi iktar xaqleb lej il-klassiku milli lejn il-pop. Għalkemm din is-sena provajt nagħmel xi ħaġa differenti għall-festival ukoll. U dejjem tgħid li hija nirrekordjaw xi ħaġa flimkien u hekk. Nixtieq tax għal minn Maronja għandha vuċi tajba. Għal Manolito, issa next time nerġgħu nagħmluha darb'oħra ta'. Għandha vuċi tajba ħafna, kellha tieqa fax għamlet operazzjoni żgħira fil-vocal cords u ovvjament uħsib it-tifel u dan. Imma issa terġa' toħroġ fix-xena. I mean forsi mhux kif kienet qabel imma l-inqas it-talent ma tħallihx hemm. Tittejn intu wkoll ejja. Nippuxxja daqsxejn. Isma' li semmejna l-Eurovision, il-kanzunetta Maltija l-Ewropa dak iż-żmien u mbagħad Malta Song for Europe u issa wkoll dal-aħħar snin Malta Eurovision Song Contest. U aħna minn dal-filmat fejn ħa naraw, qed nagħmluha wkoll anke ma' dawn il-kantanti li ħadu żemm kemm il-darba, il-vjaġġ tiegħek f'dan il-festival. Twil kien twil. Daqshekk prestiġjuż. Qed naraw flimkien. Tonight, you're beautiful.
Proset. Vjaċ twil mhux ħażin biex nagħmel żewġ rimarki. L-ewwel tal-assound li smajtu f'ċertu filmat għax dak filmat iġibnihom ħafna. Uħud minnhom anke mill-VHS u hekk jiġifieri imma ridna nurhomkom imma dawk kienu l-filmati għaliex morna fil-passat mhux ħażin. U t-tieni qed ukoll kif rajna kif evolva dal-festival mhux għax jiena naħdem hawnhekk imma proset kbira lill-PBS it-tim kollu għaliex dal-festival verament kiber u llum il-ġurnata nista' qed inħabsuha wkoll ma pajjiżi wkoll kbar fl-Ewropa, anke mal-Eurovision kbir per se, vera, nista' ngħidha minn qalbi din. L-iktar kanzunetta li oġbitek u jkollok tażem minnhom kollha, mhux ta' dis-sena li ħadu sem biha. Ovvjament mhux ta' dis-sena hu. Waħda mill-iktar toġobni jien, ħankun sinċir, għax kelli biċċa minna jien għax ktibt il-kliem tagħha flimkien mal-mużika ta' Elton kienet The One That You Love ta' fuq il-pjanu. Però alright, il-why not l-iktar wahda li n-nis jiftakru. L-bqajt nissemma liha. Però l-iktar wahda l-qalbi naħseb jien l-iktar wahda li kelli ċans forsi nirbħu l-festival kienet the right time. This is the right time. Kienet nissemma maħħa dak iż-żmien. Tifhem, kont ġifieri. Anka l-why not, ta' ġifieri why not ġejt it-tieni b'ftit points, imma the right time naħseb jien kont footballer li marjati penalti minn flok skurja laqgħet il-lasta. Tiġri dik. Tiġri, ma nixtaqx għalbna. Never. Mela, ħana raw issa kemm intom kompetittivi, ħan ilabu l-logħba tal-convenience shop, hija ħdejja, ħalli naraw ukoll. L-aqwa li mhux basket. Ġabuna tal-convenience. Jina xilint fu fit-toqba. Le, mux basketball. Għad fqalek tal-basketball. Mela, ħana raw tal-convenience ġabulna, mela, unek għanna l-coconut fingers, ok? Unna ħal oħra il-lito għandu il-krustini. Le, mux ħatiklu xej. Li ħat għamlu ħat ħaltu taqsmu ta' zewċ nifgħu gbar li jintom. Alright, tidu ta' għamlu. Wahda coconut finger u l-oħra krustina. Coconut finger u krustina fuq xurxin. Tidu tiħdu minn ta' xurxin u minn ħajamel li twal torri f'minuta se jerbaħ din il-logħba. Ovvjament mhux fuq l-istess platt. Dal-platt tiegħek u dal-platt tiegħek fuq xurxin. Tajjeb, wieħed, tnejn, tlieta tlaq minuta issa tlaqna. Importanti waħda fuq l-oħra. Finger fuq krustina, mhux. Nibdew bil-finger. Kif trid? Mela trid. Ibda kif trid. Jiena bdejt. Fin-nofsek. Jibsa l-affari għaw. He, taħsiba faċ li imma fil-verita. Jibsa, jibsa. Tara. Ti jobroxom. Ti kaħħalu. He, tista tagħmilhom. Ara, qabad tattika tajba. Qed isallabhom, jiġifieri tista' tgħinhom ukoll. Importanti ma stax taqsamhom, hemm hux oħra. Eh, sorry. Ejja fadalkom l-aħħar. Lito kemm mutajjeb ja marra. Lito naħseb iktar kalm mhux. Itin ix-xaħta vera. Ekku. Skada l-ħin, skada l-ħin mela nieqfu hawnhekk mela wieħed 2 3 4 5 6 7 wieħed 2 3. Rebaħ Manolito! Proset! Ara, u baqa' hemm it-torri, ara naqra hekk tattika għandu kollox eżatt. Hekk hemm jaf. Mela, għalik għandi l-iklam nagħti l-Aroma Restaurant, grazzi l-Aroma Restaurant, ħankum magħkom dal-waqt fejn ħalli wkoll niskopru anki riżoluzzjonijiet li forsi jagħmel Lorenz din is-sena li għadna kemm dejna u ħafna affarijiet. Minn hawn ftit ieħor bqgħu magħna. A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere. Lorenz, għamilt rezoluzzjoni dis-sena? Għamilt rezoluzzjoni li kienet diffiċli ħafna għalija għaliex għax jiena bniedem workaholic, ġifieri jiena u Maronja diżgwit li konna minħabba fek xi kultant qatt ma niġġieldu ma provajt u qed nipprova innaqqas daqsxejn ix-xogħol mhux dejjem ikun nista' minħabba l-kuntratt tiegħek biex inqatt aktar ħin mal-familja u ovvjament ma dak it-tifelu li għandi. Dik ir-riżoluzzjoni tiegħi. Nawguralek li twettaqa u hija xi ħaġa sabiħa għaliex vera għaliex. Għax importanti ħafna minn esperjenza tal-limt it-tfal jibqgħu jiftakru mhux kemm ittihom toys jew kemm ittihom flus jew affarijiet imma kemm kien magħna l-papa dak iż-żmien. Proset.
Manolito, minna ħatijak, xamilna? Jena il-rezoluzzjoni tijaj ija... Temnem fija mulli ħanajdu. Ma jajjarni xaktar. Għaxak juqat il-reklam, ja? Nifu jaxir, unke. Tal-basketball, ħatibqalu. Li nejx iktar ħajja fil-paċi u iktar relax, għax jena bniedem li ninkwita ħafna fuq affarijiet, anke fuq ix-xogħol, għal kemm jista' jkun ma rridx ninkwita iżjed. Kemm jista' jkun ngħix iktar ġurnata b'ġurnata. Ngħix il-mument. Eżatt. U mela kun pożittiv kemm jista'. Ifhem xi kultant mhux faċli ta' xi ngħaddi minnha wkoll jiena. Ekku. Fl-aħħar mill-aħħar dak qed tkun minnek tax tkun trid tixtieq tagħmel l-aħja li tista'. Qed tifhem u ma jkunux xi kultant jiġik ix-xogħol ma jkunx kif tixtieq u inti allura tipprova tagħmel mill-aħja li tista'. Mela, ħallna millek il-kafe, ħantikom l-opportunità wkoll għax insejtu hawnhekk. Mela, ħantikom l-opportunità wkoll issa biex qabel ma nagħlqu, mela inti ma ridx ħalik fu. Għax ħadd m'għamiltulekx. Ħalli nagħtih lil Manolito, ħantikom l-opportunità għajd li kemm. Biżejjed? Okej. Għax jinsoltu ħalib bil-kafe mhux kafe bil-ħalib nagħmilu. Mela, għandkom l-opportunità li tgħidu issa wkoll proprju messaġġ lil xulxin parilli lil xulxin. Ħajibda Lorenz għatu parilli lil xulxin għal din is-sena. Li ovvjament ftit jimilu għadna kemm dejna. Mela, ibda inti l-Manolito u Manolito viċiversa. Xej, il-parill li ntih il-lito huwa wieħed biss jiena li joħsib il-saħħtu għax tista' jkollok kemm ikollok flus, tista' jkollok kemm ikollok xogħol. Mekk inti ma jkollokx is-saħħa, all right, m'għandek xejn fid-dinja. U bqa' ċert li jiena ta' ħabib ta' vera nkun dejjem hemm kun ma jkollok bżonn dejjem ħajkollok ex-xogħdet Ukrajan. Grazie. Jiena u l-lito għandna nafu x'uxim minn dukon nażar. Allura isna kbirna flimkien, fimt, mal-familja Galja jiena isni bdejt il-karriera u bqajna tilin. Però mhux għax fiċċa kollha nissew, mhux għax dejjem ma' huma kollha hekk, ta' tsokkor kif jgħidu. Lito. Jiena lil Lorenz l-istess ngħidlu. Lil Lorenz nidem jinkwieta Lorenz ukoll jekk il-festival terġa' ma terbħux. Terġax tinkwieta, toqgħodx tinkwieta, inti tikkompeti biex tur it-talenti tiegħek, biex tuħu pjaċir. After all, it-talent ħadmu ħajħodulek. Ġifieri, enjoy it and that's it. Grazzi. I will. Żewġ pariri ta' żewġ li kbar vera hekk. Sabiħa, jiena likom ukoll għandi regali, grazzi ħafna l-sponsors kollha li jkunu magħna wkoll il-programma l-ieħor, grazzi lil James Caterers, għandna wkoll l-ikel, grazzi lis-sinjuri James u Michelle Barbara li jagħtuna dejjem u lit-tim kollu James Caterers jagħtu l-ikel mhux il-persuna tajt biss imma lil kull wieħed waħda milli jkunu hawnhekk il-kru anke l-udjenza. Għandna wkoll prodotti Sakla u Inekto, grazzi għat Tardent Co. Għandkom ukoll il-Hellu, grazzi l-Dillins House of Candy, għandkom Snacks, grazzi l-Aquates, għandkom ukoll il-make-up, il-Golden Rose, mbagħad tuħ il-midridu, back message minn Precious Pears Spas and Beauty, Fjuri Mant Romano Kassar, u Romano Kassar ukoll ta' Convoucher, u l-ikla, grazzi lilla Roma Restaurant, all right, dawn huma r-rigali tal-3D. Tajjeb, grazzi li kontu magħna, awguri Lorenz, għal-sena li ġejja, santiħor Manolito, sellinna l-kulħadd, all right, aħna nkunu magħkom nofti tieħor għandi messaġġ, mbagħad wara ħanġu biex niltaqgħu ma' Fjona u l-moda u għandi iktar mistednin. Fostom ukoll għandna Lisa Spiteri u l-Amanda Ċaffara, żewġ ex-ġurnalisti, Amanda ex-ġurnalista, kif ukoll Lisa ġurnalista l-lum il-ġurnata u ħajiltaqgħu fuq sibtek u għandna ħafna x'nirrakkuntaw. U għandna ħafna wkoll kurzitajiet u sorpriżi dan kollu nofti tieħor b'qgħu għana. A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere.